Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Dak ta' mal-bib kemm ma jaf jagħmel xejn. Idejja ra kif ġibtom biex ftaqtu l-bib. U fejn hu x-xufier? Dak reġa' ma ġiex, jattart reġa'. Aw isħana u l-makeup jibda jinżilli. Imnalla dejjem inġor ktieb miegħi biex naddi naqaħin. Emme jiġbor il-weraq. Dan emme, din el. Illum emme u el ġabru ħafna weraq. Ġabru weraq kulur aħdar. L-aħdar tas-siġar. L-aħdar tal-ħaxix. Għandi ħafna hawn minnhom jien daw. ġabru weraq kulur kannella. Il-kannella tal-ħamrija. Il-kannella taċ-ċikkulata. Dik inħobba jien. Ġabru weraq kulur isfar. L-isfar tax-xemx. L-isfar tal-lellux. Ġabru weraq kulur aħmar. L-aħmar tat-tadam. L-aħmar tal-frawli, dawk tajbin ukoll. Ġabru weraq kulur oranġo. L-oranġo tal-larinġ. L-oranġo tal-karrotti. Emmewel ħarsu lejn il-kuluri kollha li ġabru. Hemm kulur nieqes. Tgħid li ma hu l-kulur favorit ta' Emme u El. Il-kulur blu. Il-blu tas-sema, tal-baħar u tar-rix ta' Emme. U għadu ma wasalx. Jimporta xi ħadd iġib li ktieb ieħor? Emme jitgħallem il-ħsejjes. Kienet ġurnata sabiħa u Emme qabeż mill-bejta ferħan se jtir. F'daqqa waħda sema ħoss. Emme rid ikun jaf x'ħoss kien. Psst, psst. Kien għasfur ċkejken qed ipespes. Kien qed jistenna l-ikel mingħand il-mama. Emme sema ħoss ieħor. Kien ġej mill-għalqa l-kbira. Dak serdu qed jidden u x'jisserda wkoll. Ftit wara sema lil xi ħadd tinewwaħ. Mjaw, mjaw. Ftit il-bogħod mill-għalqa kien hemm qattuż ġinġri ta' mara xwejħa jisimha Kitty. Trin, trin! Miskien kif ħasdu dak il-ħoss. Dak x'ħoss kien? Ta' żgur. Dik kienet il-qampina tal-iskola. U wara kemm hemm tfal ħerġin jiġru mill-iskola ferħanin. Emme baqa' jtir u wasal f'parti fejn kien hemm ħafna karozzi għaddejjin. Min ipaqpaq u min jafas il-gass. Ejja, żaġġi jara mal-pipi! Ġejja!